Kif matul il-ġurnata tal-bieraħ komplet l-investigazzjoni tal-Pulizija brabta ma' serqa ta' nhar il-ġimgħa mill-uffiċċju tal-Ispettur Jonathan Rensley fl-assa tal-Pulizija ta' Taslima, deputati laburisti qed jibqgħu jaħarbu id-domanda dwar min għandu jerfa' responsabilità għal dawn il-każi repetuti ta' jbin ta' provi. Net News saqsa din id-domanda diretta lil żewġ deputati laburisti waqt konferenza tal-aħbarijiet. Brozjan Kutajjar u Alex Muscat jgħidu li qed isiru l-investigazzjonijiet bla ma qalu li l-investigazzjoni tskattaw wara li l-informazzjoni ħarġet fil-medja. Min serfa responsabilità f'dawn il-każ u xtaqt ir-reazzjoni tagħkom għax intom żewġ deputati f'dan il-gvern? Robert, bħalma taf tajjeb inti fuq żewġ każijiet hemm investigazzjoni għaddejja, dan il-gvern ma jitfa' xejn taħt it-tapit, hemm l-investigazzjonijiet għaddejjin u nistennew dak li ħajħorġ mill-investigazzjoni. X'irwol għandu jkollu l-Kummissarju tal-Pulizija ma b'mod partikolari u qed nirreferi hawnhekk għas-serqa mill-Assa ta' Taslima għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-Kummissarju tal-Pulizija huwa responsabbli mill-korp. Hemm l-investigazzjonijiet għaddejjin. Tħossumma li donnu qed ngħixu fil-kultura tax-xejn u xejn qishom għandna dawn l-ister ripetuti u jibqgħu għaddejjin hekk u donnu ħadd ma jrid jerfa' responsabilità. Mistoqsija tajba ħafna. Fuq il-każijiet li inti saqsejt fuqhom hemm l-investigazzjoni ta' għaddejjin. Dan il-każ hu biss wieħed minn serje ta' stejjer fejn kien hemm dbabis jew għajbin ta' provi, tlieta minn dawn il-każi seħħew fil-bini tal-qorti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija qal li l-ammont dejjem jiżdied ta' dawn il-każi jkompli anqal tħassib u dubji serji dwar il-proċess tal-ġustizzja f'pajjiżna li diġà għala daqqiet kbar fl-aħħar ftit snin. F'5 snin ma kinux biżejjed biex insibu kummissarju ta' pulizija li ħsieb illi għalaqas l-assa hija sejf. Mhux li mill-assa joħorġu dawk li jridu jaċċertawna bis-sigurtà tagħna, mela f'livell ta' ministeru f'livell politiku hemm ir-responsabilità x'tintref. Irridu nibqgħu naraw l-istituzzjonijiet tagħna jitkissru, jitnawru. Għandna gvern li sistematikament qed jagħmel minn kollox biex dal-pajjiż iġibu mingħajr ġustizzja. Hekk qed naraw. Il-Partit Nazzjonalista ħibqa' jitkellem fuq dawn l-affarijiet, jgħidu x'jgħidu n-nies aħna ħannibqgħu ngħidu fejn hemm il-ħażin, ħanibqgħu nuru nwasslu dawn il-każijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li dan id-dbabis u għajbin ta' provi mill-qratu mill-ases jitfadel l-ikraħ fuq is-sistema tal-ġustizzja tagħna u sejjaħ biex pajjiżna jinbni mill-ġdid il-fiduċja fis-sistema tal-ġustizzja.